Wara ġimgħat sħaħ iżomm lura dwar il-maskri u wara li twasslu messaġġi konsistenti li l-parir mediku kien biex ma jintlibsux, issa il-Gvern donnu inqabad fuq siq waħda fejn jidħlu l-maskri protettivi u biex jipprova jikkontrolla l-prezzijiet eżaġerati li kienu qed jintalbu iħallsu n-nies spiċċa daħal f'kontroversja ġdida. Tard il-ħadd bil-lejl il-Kamra tal-Ispiżjara tad-direttiva lill-Ispiżjara biex mit-tnejn ma jipprovdux surgical masks u visors. Dan wara li l-Ministru Silvio Xkembri ħabbar fuq Facebook illi kull maskra għandha tinbiegħ għal prezz massimu ta' 95 ċenteżmu. Il-Prim Ministru min-naħa tiegħu ma jridx jikkommetti ruħu illi joffri ammont ta' maskri b'xejn lin-nies. L-obbligu tal-maskla daħal fis-seħħ millum. Kif taf għamilna il-capping tal-prezzijiet u naħseb li dak il-capping huwa wieħed li huwa raġonevoli immens. Mbagħad iktar eżempju l-Italja il-capping huwa 50 cents kull maskra għax Malta huwa 95 cents. Il-prezz li wasalna dwar huwa ta' 95 cents. L-Ispiżjara qed jgħidu li dwar dan huma ma ġewx konsultati meta huma stakeholders importanti, bil-Prim Ministru jgħid illi issa se ssir konsultazzjoni u ċert illi se jinstab kompromess. Il-Kamra tal-Ispiżjara qalet li l-Ministru tal-Ekonomija tefadaw l-ikraħ fuq l-Ispiżjara li qegħdin jagħtu servizz professjonali fuq quddiem waqt din l-emerġenza medika. Messaġġ minn Silvio Xkembri li ġie deskritt bħala wieħed li jista' inaqqas mhux ftit il-fiduċja tal-pubbliku fihom. Il-Kamra tal-Ispiżjara fis-stqarrija qalet li l-ispiżeriji jissupplixxu maskri ta' tipi differenti u anke visors iċċertifikati minn wholesalers liċenzjati. Spjegat li l-ispiżeriji u l-Ispiżjara m'għandhom ebda kontroll fuq il-prezz ta' kemm jinbjew dawn il-prodotti lill-pubbliku iżda dawn jiġu iffissati mill-wholesalers. L-Ispiżjara qed jinsistu li mhux aċċettabbli li l-Gvern tefa' lil kulħadd f'keffa waħda u ta' direttiva biex matul il-jum ma jipprovdux surgical masks u visors sakemm tiġi ċċarata s-sitwazzjoni. Netnews ilu ġimgħat sħaħ jistaqsi lill-Gvern dwar l-użu tal-maskri fil-pubbliku bir-risposta dejjem kienet li l-pariri mediċi huma kontrarji. Dan meta pajjiżi bħall-Awstrija u r-Repubblika Ċeka ilhom kważi mill-bidu tal-pandemija li għamlu l-maskri tal-wiċċ obbligatorji. Dan l-istazzjon huwa informati li anke l-Ispiżjara ilhom żmien twili li talbu lill-Gvern jiċċara din il-pożizzjoni. Fl-istess waqt, nies li tkellmu magħna qalulna li xtraw maskri protettivi bi prezzijiet li jvarjaw minn euro sa 4 euro kull maskra. Fi frar meta Netnews kien għamel eżerċizzju biex nakkwistaw maskri protettivi konna xtrajna kaxxa sħiħa ta' 50 maskra illi kienet swietna biss 2 euro 25 ċenteżmu.